Sorry, għax kontan ti prattika f'tissejn. Għax daħluni f'kompetizzjoni, Dancing with the Stars. Għabdaj ti prattika, għux. Le, mux għax nxie VIP, ta' laqqa xej. Dancing with the Stars, għax jessir bil-lejl, għal-plestilel. Tajba li, jahna jidilkom. Għax jek nistor di rawndur, unqa mal-art, mal-arna rom l-istilel. Di kompetizzjoni għassir propju għaw. Għax parti minn isem dar-raħal propju ifisserek. Ballu għalkemm ma natax għal din raġuni. Dil-art, diż-żona kienet msemmija bħala tal-kirxa. Min jaf kemm il-persuna ġie għaw jiekol l-kirxa, jew kellha ġabel xi ħadd biex jitħabbeb miegħu. Għandna l-espressjoni fil-fatt, tiekol l-kirxa ma' persuna oħra, ġifieri titħabbeb ftit. Din hija espressjoni diplomatika minn flok ngħidu, il-kelma korruzzjoni. Għaliex li ma rridux ngħidu, nagħmluha forsi, imma ntennuha le ma jiswix. Hawnhekk, f'din l-art kienet tikber ħafna pjanta partikulari li minna ingħata l-isem. Illum il-ġurnata għadna nsibuha speċjalment fil-pjazza prinċipali quddiem il-baħar li jdawwar dan ir-raħal. Għalkemm biżmien tafu intom bil-bini nqerdu mhux ftit diversi siġar. L-lum il-ġurnata n-erdu s-sġar sabiex n-wessaw n-kabru t-toroq, vera? Dil-pjanta li sentaxħa uwa Quercus ilex, bl-Inglis Holm Oak Tree. Ejja, daw kolla li huma mitla tan-natura u tas-sġar u l-pjanti, naħseb indunaw għall-impjanta t-najt u għall-imraħal qed nirreferi. Ara raħal ngħidilkom jien qabel t-mor t-fittxu fuq l-internet. Ninsabu ġewwa r-raħal tal-balluta, ħanna raw x'ħajofrilna. Saħallina ħankopli nipprattika ftit, forsi ma tafx kif, ma joqgħodux safruli. Għamlek ħadd il-qagħda ħa ngħidlek, żeffin prim ħa niġi. Balluta huwa raħal żgħir li jinsab marsuż bejn żewġ ċentri turistiċi, dawk ta' San Ġuljan u ta' Sliema. Imkenni għall-aħħar bil-biċċa l-kbira tiegħu mdawwar bil-bajja ħelwa ramlija li dan ir-raħal ta' ismu, il-Balluta ra żviluppi kbar tul is-snin fl-ambjent tiegħu. Bħalma ġara fl-irħula b'Swid. Anki dan ir-raħal spiċċa tnezza mill-ambjent naturali li kien ħaddar sabiex iwitti t-triq għall-bini u l-progress. Il-Balluta, minħabba li qiegħed pożizzjon ġeografika l-bogħod mill-Belt Valletta, ma tantx kien lok iffrekwentat minn nies, għajr xi dar ta' villeġġatura fil-kampanja. Wieħed ma jridx jinsa li dari ma kienx hawn il-mezzi ta' trasport li hawn illum, għajr xi bima jew karozzin. Meta l-karozzi bdew deħlin fis-suq, speċjalment mill-Ingliżi u dawk li kienu jaħdmu fis-servizz, din il-parti bdiet tikseb aktar importanza u l-bini beda joktor. Tant li ma' żmien, għal ħabta ta' nofs is-seklu 20, kiseb l-awtonomija ekklesjastika tiegħu u nqata' minn ma' San Ġuljan u ta' Sliema.
Il-popolazzjoni f'dan ir-raħal tal-Balluta, għalkemm huwa wieħed żgħir mitfuħ fuq ġenb wieħed imdawwar bil-baħar, kienet tifforma parti minn San Ġuljan, qabel ma saret parroċċa fl-1974. Mat-twaqqif tal-parroċċa tal-Balluta, il-popolazzjoni kienet tħaddam madwar 3,000 ruħ. Sal-1996 dan ir-raħal żdied kemmxejn biex tela għal 3,600 persuna. Skont l-aħħar statistika, il-popolazzjoni fir-raħal ċkejken tal-Balluta tlaħħaq madwar 5,000 ruħ. L-istemma tar-raħal hija skud maqsum fi tnejn orizzontali bin-naħa ta' fuq aħmar bit-tliet stilel ta' deb u n-naħa t'isfel kulur il-fidda, faxxa kannella mill-lemin għax-xelluk. Fin-nofs hemm siġra li naturalment tirrappreżenta l-isem tal-Balluta. U l-qiegħ il-baħar ikħal għall-bajja tal-Balluta. Il-motto tar-raħal huwa sabiħa biex tara. Ir-raħal tal-Balluta kif smajtu diġà għandu parroċċa indipendenti. Onqata' mill-irħul biżwied, mhux biġlieta, iżda rid jikseb ftit indipendenza. Bħal meta nkunu għadna tfal ċkejknin, o nkun rridu nagħmlu l-affarijiet minn jedna mingħajr ma noqogħdu ngħidu l-ġenituri tagħna, sabiex nuru li kbirna. U tfal u żgħażagħ ta' dat tip hawnhekk tal-Knisja rat, u għadha tara sal-lum minħabba l-qrubija tagħha lejn il-Mekka ta' divertiment u nightlife pajjiżna. Paċe vid. Tal-Knisja hija ddedikata lill-Madonna tal-Karmlu u bdiet tinbena f'nofs is-seklu 19 fuq il-pjanti tal-Perit Giuseppe Bonavija. L-ewwel ġebla tqiegħed b'mod solenni fil-20 ta' Novembru tal-1858 minn Monsinjur Vigarju Ġenerali il-Kanonku Dr. Amato li għall-okkażjoni ma naqas li jagħmelhom għalija kif jafu waħda minn tiegħu. Dam it-tinbena biss 10 xhur u tlestiet fit-8 ta' Settembru tal-1859 meta ġiet imbirka solenniment mill-Isqof Pace Forno. L-ordni li tuħsib dil-Knisja hija dik karmelitana. Li meta rat li dil-Knisja qed tilqa' ħafna nies għaliex il-komunità kienet qed tikber tant laqqas kien hemm spazju biżejjed biex idaħlu aktar nies fil-Knisja u kien hemm nies li bdew jisimgħu l-qudies saħan sitra meħdejn il-baħar, raw li kien ikun passaqli li jkabbru dil-Knisja. Għall-inqas ma jibqgħux jinħanqu biex kulħadd jismagħhom. Allora tqabbad il-Perit Galizja sabiex jiddisinja l-pjanti ta' din il-Knisja ġdida fuq stil neogotiku. Dan ġara fis-sena 1177. Imbagħad ftit ta' snin wara, dil-Knisja reġa' tkabbret. Għaliex? Għaliex l-Ordni Karmelitana kisbet art biswit il-Knisja sabiex tkun tista' tibni kunvent għaliha. Tajdu li msiek kien irid kollhom fejn jordu, mhux hekk. Ma kienx daqshekk diffiċli sabiex jiksbu dil-art għaliex kienet proprjetà, l-istess kif kienet il-proprjetà tal-art li fuq qabni dil-Knisja, tal-fratellanza tal-Karmlu tal-Belt, bej kuġini jiftiehmu. Allura sabu x-xoqqa f'moxta biex jarġgħu ikabbru il-Knisja għal darb'oħra fil-bidu tas-seklu 20. U din tbirket mill-Isqof Karwana. Tajdu li l-laħwina kemm il-darba kabruha dil-Knisja, għadna ma spiċċajniex tafux, imma Inxifta jindilkom, komplej drof titenti, għanuhu boq ilma u ftit tal-nifsu koll. I know I've been not always honest to you. So many things I've done. Il-popolazzjoni tar-residenti fil-Balluta kompli dejjem tikber. Tant il-patrit karmelitani li kienu jindukrawa, ħasbu tajjeb li jerġgħu ikabru l-Knisja għal darb'oħra. Bid-differenza li din id-darba tinbina knisja ġdida madwar il-knisja l-qadima eżistenti. Il-pjanti ta' din il-knisja l-ġdida saru mill-Perit Gustavo Vincenti. Iżda dan il-proġett ma laħaqx spiċċaħu u ma kellux ix-xorti li jara l-knisja tħul ħajja. Mal-mew tiegħu, ix-xogħol kompla taħt il-Perit Joseph Spiteri. L-ewwel ġebla tal-knisja l-ġdida tqiegħed fl-erba ta' Wissu tal-1957. Min patri majistru Carmenu Vella li kien il-provinċjal tal-Karmelitan. Ma li tlest tal-bini tal-Knisja l-ġdida fl-1972 dittiħat il-Knisja l-qadima minn ġewwa sabiex b'hekk tkun tista' titgawda minn nies.
Issa il-residenti tal-Balluta kellhom knisja ikbar u isbaħ dejjem fuq l-istil neogotiku li jiddistingwiha. Il-patrijiet karmelitani xtaqu li x-xogħol li ħadu ikun rikonoxxut billi jiġu iddikjarati parroċċa. L-awtoritajiet ekklesjastiċi laqgħu it-talba tagħhom sabiex il-Knisja tal-Karmnu ġewwa l-Balluta ġiet mollija għat-titlu ta' parroċċa nhar is-16 ta' Ġunju tal-1974. Bil-limiti jiġu meħuda mill-irħula bis-Swit ta' San Ġiljan, ta' Sliema u anki mill-Gżira. L-ewwel kappellan tal-parroċċa tal-Balluta kien Patri Damjan Kakija. Il-Knisja l-ġdida ġiet ikkonsagrata nhar it-12 ta' Diċembru tal-1984. It-titular tagħha li juri l-Madonna tal-Karmnu u San Giuseppi Labre ġin pitter mill-pittur Giuseppi Callej. Kienawx biss l-ordni karmelitana f'dan ir-raħal, iżda kien il-Ġeżwita. Iżda ejja nibdew mill-bidu tal-istorja. Ninsab quddiem binja storika, villa gotika li bniet fil-bidu tas-seklu 19. Il-villa kien bniha in-negozjant Ingliż is-Sur John Watson. U semmiha Villa Belvedere. Ħala jdilkom eh? Bisem bħal da, ma stax ma jkollix veduta mill-isbaħ, sejvju qoddima, sakemm imbagħad bnew blok oktar appartamenti li għattew l-veduta kollha. L-ewwel darba l-dissemma dil-villa kien fi ktieb tal-1139 fejn jingħad li kien hawn negozjant Ingliż is-Sur Watson li rid jesperimenta bil-pjanta tal-qoton. Dak iż-żmien fi żmien l-Ingliżi il-qoton kien importanti ferm. U Malta kienet magħrufa għal-qoton ta' kwalità mill-ifjen li kienet tesporta sabiex imbagħad isiru diversi prodotti bħal il-biss. Sur Watson irid ikabbar qoton differenti, qoton Brażiljan. Forsi ħaseb li kien se jkollu xi santen ikkumparat ma' dak ta' Malta. M'għandniex xi ngħidu dan kien esperiment ambizzjuż ferm. Mhux jekk irnexxilux ikabbar dil-pjanta Brażiljana jew le, iżda sabiex ikkonvinċi l-Maltin li l-qoton Brażiljan tiegħu kien iħabbata fil-kwalità ma' dak li kienu kabru huma. Irnexxilux jew le, ma nafx xi ngħidilkom. Iżda ma tantx dam wisq sakemm imbagħad bih din il-villa. Forsi qata' qalbu li xi darba dal-qoton Brażiljan kien se jikber, ma nafx. Fl-1146 il-villa inxtrat mill-English Missionary Association bil-pjan li tinbidel fis-skola Protestanta fejn fiha jagħti taħriġ li dawk il-missjonarji li ridu jħallu l-Ewropa u jmorru f'pajjiżi mbieda jgħalmu r-reliġjon tal-Protestantiżmu. Meta ngħidu Protestanti mhux dawn li nsibu f'xirelli jew mass meeting ta' xi kartellun jgħidu kontra xi deċiżjoni tal-awtoritajiet jew inkella biex forsi jisimgħu ftit leħenhom. Iżda l-Protestantiżmu kien reliġjon li waqqaf Luteru meta inqata mill-Knisja Kattolika Rumana mill-deċiżjonijiet tal-Papa. Hawnhekk f'dal-kulleġġ saret traduzzjoni tal-Bibja mill-Bibja Latina mill-lingwa Latina għal-lingwa Qarbija standard u tajduli għalfejn. Din saret mill-Luteran Samuel Gobet bil-għan li jikkonvertu l-diversi nies għar-reliġjon tagħhom Protestanta. Minn diversi bnadi tal-Ewropa u anki mill-Vandofsani, fil-fatt daw jiġu diversi nies kemm mill-Eġittu, mill-Greċja, mit-Turkija, u bdew jikkonvertuhom minn Misilmin għal Protestanti. Naturalment, il-Misilmin ma tantx ħadu gost li kien hawn dil-konverzjoni. Fil-fatt kien hawn ġurajja li tissemma ta' familja sħiħa Musulmana li ġiet hawnhekk f'dil-villa, ospitawha hawn, tawhom ukoll l-edukazzjoni. Basta ikkonvertew minn Misilmin għal Protestanti kif fil-faġġara. Dal-kulleġġ għala il-bibin tiegħu fl-1165. L-istorja ta' din il-villa ma waqfitx mal-eluq tal-kulleġġ Protestant. L-Ordin Ġiżwita li diġa kellu l-kulleġġ ta' San Pawl fl-Mdina
ra li kien opportun li kabbar il-propjetà tiegħu b'diversi kulleġġi oħra matwar Malta. Fis-26 ta' Marzu tal-1172, il-villa ġiet mixtrija minn Dr. Pasquale Mifsud u Carlo Maria Muscat, għas-somma ta' 2200 sterlina. Din natat li di l-ordni ġiżwita sabiex qiegħed tkun tista' tbiddel il-kulleġġ protestant għal wieħed kattoliku ruman u tipprovdi aktar edukazzjoni lil diversi studenti. Din l-għotja ġiet approvata mill-Kunsill Ġiżwita fl-1877. Bil-binja tiġi mkabbra kemmxejn sabiex takkomoda aktar studenti. Minn barra dan, biswit il-villa, imbniet knisja iddedikata lil San Ignazio tal-Loyola, il-qaddis li anki l-kulleġġ Ġiżwita ingħata li sem għalih, u l-infetħet għall-pubbliku fl-1881. L-ewwel rettur tal-kulleġġ il-ġdid kien John Morris. Il-kulleġġ San Ignazio sar wieħed mill-aktar kulleġġi importanti f'Malta, u ftit tasmin wara l-ftuħ tiegħu sar boarding school, fejn fih l-istudenti setgħu joqogħdu għal perjodu ta' żmien. Fost il-faċilitajiet li kellu insibu refitorju jew kamra tal-pranzu, dormitorju fejn kienu jordu, gym, laboratorji, swali tal-istudju u anki faċilitajiet oħra sportivi. Interessanti li wieħed jgħid li mill-1883 sal-1906 dan il-kulleġġ kien intużat bħala l-uffiċċju meteoroloġiku minn fejn kien jiġi mfassal ir-rapport għat-temp. Fl-1907 il-kulleġġ tal-Ġiżwiti li fih kien jilqa studenti ta' ċertu klassi soċjali ingħalaq sabiex ġew trasferiti fil-kulleġġ Ġiżwita l-ġdid li nbena f'Birkirkara li kien diġà ilu mibni għal ftit snin. Ħadd sema bih il-kulleġġ il-ġdid tal-Ġiżwiti f'Birkirkara, Saint Aloysius College, hemmhekk marru. U allura tgħiduli l-villa x'sar minnha. Wara li telqu l-Ġiżwiti l-villa bkiet mhux ftit għax sfat il-tima miskina sakemm faqqet l-ewwel gwerra dinjija. Tgħiduli x'għandha x'taqsam l-ewwel gwerra dinjija, mela aħna mhux fit-tieni waħda konna involuti u sfajna vittmi tagħha. Iva vera, imma tinsewx li aħna konna taħt il-ħakma Ingliża. L-ewwel gwerra dinjija daħlulha bir-ras. U allura Malta kienet post ideali, neutrali, sabiex fiha jibagħtu s-suldati midruba. U hawnhekk tidħol dil-villa, minn villa kulleġġ, spiċċat sptar, sptar militari, l-isptar San Ignazio. Hawnhekk kienu jibagħtu lil dawk is-suldati midruba sabiex iddewwew u b'kollox kien jakkomoda 155 pazjent. Dan kollu ġara fl-1915. Naturalment, dan l-isptar ma kienx kbir daqs l-isptar Mater Dei li għandna llum il-ġurnata, u laqqas dan daqshekk biex inbena għax kieku mhux il-gwerra kienet tilħaq tgħaddi. Kellu wkoll sala tal-operazzjonijiet u anke X-ray room. Naturalment, ħafna minn daw is-suldati msikien kienu jkunu midruba gravement u anke f'riskju li jmutu. Ġifieri hawnhekk l-isptar aktar beda jservi ta' kamra mortuarja għax ħafna imwiet ma wiċċu. Qabel ma kellhomx il-buffi li kienu jduru is-swali tal-isptar idaħqu l-pazjenti sabiex inessu ftit mill-uġeħ li jkollhom. Iżda xorta waħda l-Ingliżi ħasbu li jibgħatu il-mużiċisti li kienu jduqqu l-pazjenti sabiex forsi iferħuhom ftit. Fl-1917 tal-isptar inbidel minn sptar għal problemi fiżiċi għal sptar bi problemi mentali. Iżda ma tantx dam jopera sal-1920. Meta l-gwerra mbagħad kienet bispassat. Iżda fl-istess perjodu kien hemm għaddejja r-rivoluzzjoni tar-Russja li da meta għaddejja sal-1923 u ġabet magħha it-tmiem tal-monarkija, jiġifieri tar-Renju, u l-bidu tal-Unjoni Sovjetika. Minħabba il-biża ta' din rivoluzzjoni kien hemm diversi nies li ħarbu mill-pajjiż tar-Russja u marru fi bnadi oħra tal-Ewropa, fosthom anki f'Malta. U dil-villa propju laqat xi rifuġjati Russi li kienu ħarbu mill-pajjiż. Li daw malli daħlu fil-villa taw laqgħa żebgħa ħamra sabiex forsi juru li huma ribelli u eżiljati. U fil-fatt propju din-żona baqgħet magħrufa għalihom bħala exiles.
din il-villa ma' żmien imbagħad inqasmet u partit minnha nbigħu. U llum tinsab f'nofs kontroversja sħiħa bej l-iżviluppaturi u l-konservattivi. Għaliex kien hawn diġà beda x-xogħol sabiex titwaqqa'? U bekk malli raw li bdiet twaqqa' parti minnha inqala' kjas sħiħ bil-qorti kollha tintervjeni. Issa nistennew u naraw il-futur ta' dil-villa jekk se tibqa' titgawda inkella taqal kollox għall-bini modern u l-progress. Ma tkunx l-ewwel darba drajna. Barra l-Knisja ta' San Ignazio li mbniet fl-imkien mal-Kulleġġi Ġiżwita, insibu wkoll kappella oħra ġewwa r-raħal tal-Balluta. Dik iddedikata lil-Ġesù il-Ħabib. Sabiex ikun hawn tagħlim tad-dottrina nisranija f'dawn l-inħawi, il-komunità tal-Parroċċa tas-Sagro Kwor ġewwa Taslima xtraw dar fi-Strada Roża. Għal madwar 20 sena sħaħ, Patri Mariano Vella, li kien ukoll kittieb u poeta meqjus Malti, għaddess il-qudies u għallem ir-reliġjon f'din id-dar. Kien fl-1993 li Patri Bernard Bartolo ħaseb li jikseb din id-dar taħt idejh u jibdilha f'ċentru parrokjali. Tħabat mhux ftit sabiex jiġbor il-flus meħtieġa u rnexxielu jagħmel dan grazzi għal xi benefatturi ta' għaltajba li ħalsu għall-ispejjeż. Din id-dar flimkien ma' remissa li kellha magħha twaqqgħu sabiex minn flok jitla' dan iċ-ċentru. Il-pjanta fuq stil modern saret minn ħlas mill-perit Joseph Borge Grek, bl-ewwel ġebla titqiegħed mill-istess Patri Bartolo. F'dan il-proġett ta' ċentru pastorali ġiet timtella kappella biddedika tkun lil-Ġesù il-Ħabib. Il-bini ma damx wisq ma tlesta u ġie inawgurat fl-21 ta' Jannar tal-1994. Dan iċ-ċentru pastorali, għalkemm kien jaqa' ma' Taslima, baqa' jiġi ndukrat mill-patrijiet Franġiskani Minuri. Illum jagħmel parti mill-Parroċċa tal-Balluta, bitriq mis-Strada Roża timbidel għal triq Patri Mariano Vella. Għaw diversi binji ġewwa l-Balluta, iżda ma nistgħux insemmu kollox. Parti mill-ġonna ta' Villa San Ignazio ittieħdu sabiex jittella dan il-bini ta' warajna, magħruf bħala Balluta Buildings, il-bini tal-Balluta. Din il-binja fuq stil Art Nouveau, stil modern għall-aħħar, jikkonsisti fi blokok ta' appartamenti. Qed ngħidu appartamenti lussużi li bnew fl-1928 mill-Markiż John Scicluna fuq il-pjanti tal-perit Malti Giuseppe Bsajla. Daw kienu appartamenti mill-aktar lussużi fl-Ewropa, li 20 familja li kienu benestanti li setgħu ħalsu krewhom. Minħabba il-liġi tal-kera li f'Malta għada tadotta il-liġi antika taċ-ċens dawn l-appartamenti intirtu ant il-werrieta. Bkerja medjokri l-lum il-ġurnata. 16 minnhom għadhom mikrija lill-werrieta, 3 minnhom irritornaw l-sidien u wieħed imbieħ lill-terza persuna. Fin-naħat isfel wieħed jista' jara wkoll numru ta' stabbilimenti ħwienet li joffru s-servizzi tagħhom. Dil-binja hija imħarsa fl-inventarju nazzjonali bħala bini storiku u għandha l-ogħla grad ta' protezzjoni. Nittamaw li tiġi rrestawrata u tibqa' miżmuma fl-istat oriġinali tagħha sabiex tibqa' titgawda min-nies minna l-Maltin. U ħanajdilkom li jkollok appartament fuq veduta mill-isbaħ tal-bajja quddiemek mhix ħaġa ta' xejn. U kif it-temp qed jippermetti, jiena ħaħallikom ħalli mur fil-bajja u koll, forse nixxemmex ftit, bussa naqbes nomta għax il-baħar għadu kiesa, imma stennew għax qabel irdu jihdu l-istessu tal-okkazjoni, mhux hekk? Mir-raħal tal-Balluta għar-raħal li jmiss